Malta għamlet pass importanti fl-iżvilupp fl-isports tat-tiġrijiet ta' żwiemel, hekk kif Equestri Malta ħabbret it-tnedija tal-ewwel Statbook Malti għal dawk Thoroughbred jew tad-demm kif isibuhom id-direttanti. Dan is-statbooks li se jkun rikonoxxut bħal barra u miftuħ għar-reġistrazzjonijiet. L-inizjattiva issa se tistabbilixxi rekords uffiċjali tal-pedigri ta' żwiemel Thoroughbred f'pajjiżna filwaqt li ssaħħaħ l-istandards tat-tagħmir u tiżgura aktar traċċabilità u trasparenza fil-qasam. Ir-reġistru maħsub ukoll biex iżid il-valur ta' żwiemel imrobbijin lokalment u jirrikonoxxi l-eliġibilità tagħhom għal tiġrijiet barra kif ukoll fil-bejħ u l-moviment li minn pajjiżna. F'kummenti lil One News il-kap eżekuttiv ta' Equestri Malta Mek Zammi tiddeskriva dan l-iżvilupp bħala pass ewlieni għal dan l-isport f'Malta. Din hija xi ħaġa ġdida għal Malta u hija pass importanti għall-iżvilupp ta' din l-industrija tal-ekwini. Ġifieri hija xi ħaġa li għandna naħdmu ħafna xhur fiha, xhur twal, ġifieri dawn l-aħħar sena u nof sentejn, sabiex fl-aħħar stabilixxejna rikonoxximent mill-entità internazzjonali li l-IASBC illi rikonoxxiet propju dan ir-reġistru li jibda jsir hawn Malta għal dawn iż-żwiemel hekk imsejħa Thoroughbred Maltin. U spjega li r-rikonoxximent li qed jingħata lil dan is-Statbook Malti mill-International Agreement on Breeding, Raising and Wagering Authority Statbook Committee IASBC li tirregola tal-reġistri fuq livell globali wasal wara xhur twal ta' ħidma intensiva. Żammit qal li l-proċess kien jinvolvi studji tfassil ta' dokumentazzjoni, riċerka u diversi laqgħat ma' entitajiet u esperti fil-qasam waqt li sostna li twaqqif tal-ewwel Statbook se jiftaħ il-bibien għall-opportunitajiet internazzjonali ġodda. Equestri Malta appellat lil dawk interessati biex jirreġistraw mal-awtorità permezz tal-indirizz elettroniku equestri_malta@gov.mt.